Ġie inawgurat iċ-ċentru Caravaggio fil-Konkatedral ta' San Ġwan b'investiment totali ta' aktar minn 2.1 miljun euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici irrimarka kif il-kapolavuri ta' dan l-artist rinomat u x-xogħlijiet innovattivi tiegħu ikomplu jispiraw lill-udjenzi numerużi madwar id-dinja. Huwa spjega wkoll li dan huwa ċentru edukattiv u interattiv mimli informazzjoni mill-isbaħ. Allora rridna li aħna nkabru l-esperjenza tal-mijiet ta' eluf ta' persuni li jiġu hawnhekk biex jaraw u jammiraw iż-żbuħija ta' dan il-ġenju kreattiv. U allura ħloqna wing, ħloqna ċentru fejn wieħed jista' jammira aħjar b'interpretazzjoni xjentifika u artistika ta' dan il-kwadru tant magħruf wieħed fil-qalb tal-poplu Ewropew u lin mill-kontinent tagħna. Fl-ewwel sular taċ-ċentru Caravaggio, wieħed isib face-to-face żona fejn il-viżitaturi jistgħu jiskopru informazzjoni dwar il-pittura famuża ta' Caravaggio imlaqma The Beheading, bi proġezzjonijiet li jġibu lill-viżitatur wiċċ imwiċċ mad-dettalji kollha importanti tal-pittura. Il-pjan terran jipprovdi spazju ieħor ta' attrazzjonijiet tal-pittura oħra ta' Caravaggio, St. Jerome Writing kif ukoll wirjiet interattivi li jipprovdu informazzjoni relatata mal-istorja tal-pittura u jiffokaw fuq l-aspett edukattiv. Fuq l-istess livell Meet Caravaggio hija żona audiovisiva li tagħti narrattiva dwar il-ħajja, karriera u kisbiet artistiċi tal-artist ta' Caravaggio u l-produzzjoni artistika tiegħu matul iż-żjara tiegħu f'Malta. F'din iż-żona l-viżitatur se jkun jista' jgawdi l-proġezzjonijiet viżwali b'mod informattiv. Il-President tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Glenn Mikallef, spjega kif is-sezzjoni xjentifika se tipprovdi l-opportunità li wieħed jifhem il-proċess kreattiv tal-artist, iżda wkoll dak li għaddiet minnu l-pittura matul is-sekli grazzi għall-għajnuna ta' testijiet tekniċi. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet tnidiet uffiċjalment it-tlestija tax-xogħol fuq il-Kamra tal-Arloġġ li jmur lura l-1584 tal-Konkatedral ta' San Ġwan u dan wara ħidma li saret mill-ħaddiema tal-Fondazzjoni.